Spiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox, li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u l-emil nagħmlu dak li joġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Levitiku. Il-mulej kellem lil Mosè u qallu: Għajt lil ġema kollha ta' wlied Iżrael, għandkom tkunu qaddisin għax qaddisien il-mulej Alla tagħkom. La tbejjitx lil ħuk f'qalbek, imma lil lajrek u ssieħ u erġa' issieħ biex ma tkunx ħati tiegħu. La titħallas bidejk u la żżommx f'qalbek għal ulied niesek, imma ħobb lil lajrek bħalek innifsek, jiena il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ħanin u twajjeb il-mulej. Flimkien twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi lill-mulej, b'qalbi kollha nbierek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi lill-mulej u la tinsix il-ġid kollu li għamel miegħek. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejjaq il-mard tiegħek kollu. Jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tiba u bil-ħniena. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej idum ma jgħadab u kollu modrija. Ma mexiex magħna skont ma ħaqqhom ħtijietna. Ma ħallasniex skont ma ħaqqa ħżunietna. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Daqskemm mbijat il-vant mill-punent, hekk mbijat minn ħtijietna. Bħalma jħenn il-missier għal uliedu, hekk iħenn il-mulej għal min għandu il-biża' tiegħu. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu l-Apostlu lill-Korintin. Ħuti, ma tafux li intom tempju ta' Alla u l-Ispirtu ta' Alla jammar fikom? Jekk xi ħadd jeqret it-tempju ta' Alla, Alla jeqret lilu, għax qaddisu t-tempju ta' Alla li huwa intom. Ħadd ma għandu jitqarraq. Jekk xi ħadd fostkom jaħseb li huwa għaref din id-dinja, ħajjibliħ biex isir għaref. Għax l-għerf ta' din id-dinja qubluha quddiem Alla. Għax hemm miktub: u li jaqbad l-orrif fil-ħażen tagħhom u terġa'. Il-mulej jaf li fiera huma l-ħsibijiet tal-orrif. Għalhekk ħadd ma għandu jiftaħar bil-bnedmin, għax kollox hu tagħkom. Sew jekk Pawlu, sew jekk Apollu, sew jekk Kefa, sew jekk id-dinja, sew jekk il-ħajja, sew jekk il-mewt, sew jekk iż-żmien ta' issa, sew jekk li ġej, kollox hu tagħkom, u intom ta' Kristu, u Kristu ta' Alla. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lil Alla. Iżomm il-kelma ta' Kristu, fihem tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha.
magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: smajtu x'intqal għajn b'għajn u sinna b'sinna, imma jien ngħidilkom biex bniedem ħażin ma tiqfulux. Anzi, jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek tal-lemin, dawwallu l-ieħor ukoll. U li l-kull min irid itellek il-qorti u jħorlok il-libsa, ħallilu l-mantar ukoll. U jekk xi ħadd iġalek timxi miegħu mil wieħed, mur miegħu tnejn. Għati l-min jitolbok u ddawwarx spallejk il-kull min irid jissellef minn għandek. Smajtu x'intqal, ħobb lajrek u wobot il-ladu tiegħek, imma jien ngħidilkom ħobbu l-edewwa tagħkom u jitolbu għal dawk li jippersegwitawkom biex tkunu uliet missierkom li hu fis-smewwiet, għax hu jtella x-xemx sew fuq l-isina u sew fuq it-tajbin u jniżel x-xita sew fuq min tajjeb u sew fuq min mhuwiex. Għax jekk intom tħobbu il-min iħobbkom, xi ħlas jistoqilkom? Mhux il-pubblikani wkoll jagħmluh dan? U jekk issellmu biss il-min il-ħudkom, xi tkunu tagħmlu żejjed? Mhux il-pagani wkoll jagħmluh dan? Kunu mela perfetti, bħal mhu perfett missierkom li hu fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Ħafna minna nsibu din il-paġna tal-Vanġelu forsi waħda mill-li tqal mhux biex nifhmuha, imma biex nagħmluha. Għaliex aħna nifhmu li l-liġi li Ġesu jippreżenta bħala il-punt ta' tluq diġà hija raġonevoli ħafna. Għajn b'għajn, sinna b'sinna. Din il-liġi antika li nsibu fil-rabta l-qadima kienet diġà liġi li tgħidlek jekk xi ħadd ħadlek għajn ma taqtalux rasu, għajn b'għajn. Għal sinna ma tieħux xedaq, imma sinna. Dak li aħna ngħidula l-liġi tal-proporzjonalità. Kienet allura diġà liġi ta' raġonevolezza kbira. U aħna ħafna drabi aqqas din ma jirnexxinna nsiegu. Anzi, min jagħtik daqqa għatih xeba kbira. Hekk kultant ngħidu bejnietna fir-rabja li taħkimna. Ġesu qed jispirana u jisfidana biex nagħmlu pass il-qudiem. Ħobb il-ladu tiegħek. U jagħtina ħafna eżempji. Jiena biex nifhimhom ngħid għalija personali u biex nagħmel sens minn dal-kelma ta' Ġesu li hija kelma jibsa għall-istint tagħna. Niftakar f'Ġesu fil-passjoni tiegħu. Fil-passjoni tiegħu Ġesu ma waqafx għal ħażin. Fil-passjoni tiegħu Ġesu għal min taħ daqqa ta' ħarta fuq ħaddejh il-leminija. Dawallu l-oħra wkoll. Telloh il-qorti, neżżowh mill-ilbies tiegħu. Tom ukoll il-mantar, mhux hekk ngħidu li qasmu ħwejġu bix-xorti. Nistgħu ngħidu li Ġesu u jagħmel il-lista ta' dawn il-pariri qed jantiċipa dak li kellu jgħaddi minnu. U aħna nafu għax dan il-mument straordinarju fil-ħajja ta' Ġesu se nibdew niftakru bih b'mod speċjali mir-Ras ir-Randan li huwa l-erba' li ġejjin. Meta nibdew din il-mixja li tressaqna lejn il-qalb ta' Ġesu. Lejn dik il-ġimgħa li aħna nsejħula l-ġimgħa mqazza li fiha neġgħu nfakru x'għamel Ġesu għalina, x'għallimna u x'bagħat għalina.
U allura meta inti tiġi tentat biex tpattija li xi ħadd u forsi l-ħsieb tal-vendetta jiġik ħelu għalkemm iħalli qrusa fil-qalb ejjew nammettu. Għax inti tpattija imma mbagħad titlef il-paċi. U l-paċi l-aħwa m'għandix prezz. Inti forsi tkun ħadd is-sodisfazzjon ħaqqu pattejtilu. Imma jkun bat dak li għamilt seraqlek il-paċi ta' qalbek, xħat. Wala nifmu li dak li qed jipprova jispjeganna Ġesu għalkemm huwa jibes huwa ta' veru ġid għalina. Huwa l-ħabib tal-paċi ta' qalbna. Imma jgħidulna xi ħadd li meta ġie assjon kull kelma li qal ħexa. Ħafna drabi biex inħares madwari u nifhem min qed jgħixha din il-kelma. Niftakar f'tan ġenituri, il-missieru l-om, jirċievu azzjoni ħażina minn xi ħadd minn uliedhom. U inti tinnota l-om u l-missier, mhux il-kliem li jgħidu, għax meta fid-dadija tar-rabja u d-dispjaċir u l-uġuħ tal-qalb, kull ma jiġi għal sinek tgħidu mhux li tgħid, imma x'jagħmlu. Il-paċenzja, id-dmuħ fiskiet, il-maħfra ta' vera. Meta rridu ngħidu ma din il-kelma u xi ħadd li jgħixha ta' Ġesu, ftakru f'tan ġenituri li jaħfru dejjem u kullimkien. Kont qed nitkellem magħhom fuq din il-ħaġa, qalt li u dika mhux jibgħat italih il-bina tista' ma taħfirlux. Għax aħna fil-ħajja meta nkunu f'xi biċċa borma tali infittxu avukat ta' din id-dinja. Imma l-ikbar avukat hija l-om. Jagħmel x'jagħmel it-tifel, jibqa' dejjem it-tifel. Fader, dak jibqa' jibni. U allura hawnhekk nifhmu għaliex Ġesu u jikkummenta l-Vanġelu jgħid kunu bħal missier. Anzi juża l-kelma perfetti, xi tfisser? Ikolkom il-milja, il-perfezzjoni għall-milja tal-imħabba. Bħal mandu l-milja tal-imħabba il-mulej li jibgħat ix-xemx u x-xita fuq kulħadd, fuqna li ma jisħoqinniex. Ġesu jagħmilha bil-pulit fuq it-tajbin u l-ħżiena, u mbagħad kulħadd jażel li ma tessera jrid jieħu. Aħna mhux it-tnejn konna fil-boots, inżefnu li ma waħda jaqblilna. Imma l-mulej jeħenna lina. Meta tiġu ġurnata sabiħa tkun għal kulħadd. Bħal meta kien hawn il-Gregalata ta' żmien San Pawl biex tfakkarna f'liema kundizzjoni kienet għal kulħadd ukoll. U b'xi mod ukoll l-imħabba ta' Alla ma tagħmilx distinzjonijiet. Ejjew aħna nitolbu din il-grazzja qegħdin fuq l-adba tar-Randan imqaddes. Jalla r-Randan imqaddes jgħinna inħobbu bħalma jħobbna Alla, bħalma jħobb il-missier lill-uliedu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissem minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natur waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh.
Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben. Li jum mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Imdawlin mid din il-kelma ta' Alla, jew nitolbu il-grazzja kbira li aħna inħobbu kif iħobb il-Missier tas-sema lil kull wieħed waħda minna. Nitolbu ktejna meta aħna nsibuha diffiċli naħfru lil xulxin. Għatina almenu x-xewqa li nixtiequ naħfru bil-qalb lil xulxin. Nitolbu. Situazzjonijiet ibsin ta' gwerra, taqtil tal-innoċenti mulej. Nitolbuk li tatina dawl ta' ġustizzja imma wkoll ta' maħfra għalkemm diffiċli. Nitolbu. Nixtieq nagħmel talba l-membri ta' din il-venerabbli konfraternità ta' Sitna Marija tal-Karità biex ikomplu jkunu preżenza ta' imħabba konkreta fil-Knisja Maltija, fis-soċjetà tagħna. Nitolbu. Ejjew nitolbu l-interċessjoni qawwija tal-Apostlu Missierna San Pawl qegħdin fil-parroċċa li tfakkar in-nawfraġġju tiegħu li ċċelebrajna ftit ta' jimilu. U nitolbuh biex hu jallimna bħal mallem tant tajjeb fl-ittri tiegħu b'mod speċjali l-ittra l-Korintin li l-imħabba ma tmut qatt. Nitolbu. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu llum naħsbu f'xi ħadd li jinkwetana. Xi ħadd li meta naħsbu fih qalbna tibda tħabbat sitta. Ma bl-inkwiet jew bid-dispjaċir. Naħsbu dawn il-persuni, forsi l-lista naqra twila. Nħalluha f'idejn il-bambin. Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' Sitna Marija taħt it-titlu ta' Sitna Marija tal-Karità. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna niċċelebraw mulej il-misteri tiegħek nofrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna
U fiċ-ċokontana nitolbuk biex sagrifiċċju li sejrin nofru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswilna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu lubna l fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien inrodulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li battinna lil ibnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub. Biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek. Infaħruk u b'feh kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennewk sema tiġi fil-grom. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xorġbok tilqana un qudiemek biex naħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazza Alla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli, mod speċjali l-Apostlu missierna San Pawl u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna
bħalma naħfru li minu ħati għalina. La ddaħanniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tijak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-appostli tijak, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tijaj. La tħaris lejn dunubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijak. Għatija slim u laqda li jint trid fija, int li taħxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi li xurxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew l-inna li se nitqarbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet ta' dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejha.
Nitolbuku Alla li tista' kollox biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li taħħar ċivejna r-ran fil-misteri qaddisa li ċelebrajna bi Kristu Sidna. Avviż ċkejken l-ewwel nett lil min mod speċjali qed isegwi din ix-xandira permezz ta' TVM. Kif tafu aħna nibdew ir-Randan imqaddes nhar l-erba' li ġejjin, ras ir-Randan jew l-erba' tarmiet, u allura tkun ħaġa sabiħa kif hija x-xewqa wkoll tal-Knisja li dakinhar nieklu ikla waħda, mhux nista' jagħmel sawma ikbar nħalli fidejh, imma is-sawm ikun li tiekol darba. Ma jmurx ħossok ħasħażin twaħħal fl-isqof, ma txarċjani minn qed jagħmel xogħol li għandu bżonn ħafna eżerċizzju fiżiku b'mod speċjali wieħed irid jħossib. Imma mbagħad kemm jista' ma nieħdux laħam. Tgħidli perżutiva ma nieħdux laħam, sewwa għandna tant alternattivi. M'hemmx għalfejn imbagħad fuq ħuta li tiswa ħafna flus, imma issa ma rrid niġġieled ma' ħadd jinsewwa. Mela l-erba' tarmiet, imma li żjed ħaġa importanti naħsbu fi 3 opri li huma marbutin ħafna mar-Randan. Il-kontroll tagħna nfusna, diffiċli. Il-karità u t-talb. Għax wara kollox is-sawm dak hu ta' kontroll tagħna nfusna. Jiġifieri jekk issum minn xi kelma żejda tkun sawma tot ħafna wkoll. Jan mhux ngħidlek xi żjed jien, insumu minn dak li jaf ikun toxic. Li nieħdu ħsieb ħaddieħor, aħna l-Maltin ġenerużi ta' ma nqogħdux nistennew ir-Randan biex ngħinu xulxin. Anzi nirringrazzja ħafna l-poplu tal-għajnuna kbira li tajna u għamilna sew lit-Turkija u lis-Sirja, dawn il-popolazzjonijiet li 50 sekondi spiċċaw b'xejn. 50 sekondi. L-aħwa, kollox fruha, daw l-affarijiet jgħalmuk u l-mulejja ħarisna, nieqfu hemm. X'kultant xi skossatura nħossu aħna wkoll l-aħwa ta'. Ġifieri għandna ħafna fuq xiex naħsbu. U dar-Randan nixtieqkom tissieħbu miegħi ir-raj tagħkom mingħajr ma jistħoqli biex pajjiżna jibqa' jħares il-ħajja. Mill-bidu sal-aħħar, min jista' jifhem ħajjifhimni. Dak ikun ir-rigal kbir tar-Randan. Iżjed mill-purċissjonijiet l-aħwa. Dak ikun. Min jista' jifhem ħajjifhem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-oratorju tal-Konfraternità tal-Karità tal-Belt Valletta. Il-Konfraternità għadha tgħin sal-lum lil minnu inqas ix-xurtijat, fosthom lil bosta qdiet li huma fil-qrib ma' minnu fil-bżonn jew jieħdu ħsieb ta' nies imwarbin mis-soċjetà. Tgħin ukoll il-monasteri tal-Klawsura kif ukoll dawk li jmexxu id-djar tal-anzjani. Infakru li nhar l-erba' li ġej u l-erba' tal-irmiet li jagħti bidu għall-40 jum tar-Randan. Inħeġġukom tattendu għall-attivitajiet fil-parroċċi tagħkom. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-moment ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-ħadd tajjeb.